Kif it-Times of Malta qed tiċċelebra d-90 anniversarju tagħha, kienet organizzata konferenza li onorat il-wirt ta' dan il-ġurnal u indirizzat il-futur tal-ġurnaliżmu indipendenti. Għal dan l-avveniment kienu mistednin dinjitari, ex-edituri u figuri ewlenin mill-industrija tal-medja. Il-President Miriam Spiteri de Bono, il-Prim Ministru, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista, Elix Perici Kalascione u l-Editur tat-Times of Malta, Herman Grek, il-koll waslu il-messaġġ tagħhom. Bl-avveniment jiffoka fuq l-sfidi kontinwi li qed jaffaċċjaw il-ġurnalisti, inkluż id-disinformazzjoni u iż-żieda fil-pressjoni fuq l-organizzazzjonijiet tal-medja. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalascione min-naħa tiegħu stqar kif illum il-ġurnalisti għandhom sfidi kbar partikolarment fejn tidħol il-verità. Huwa appella lil ġurnalisti kollha sabiex jibqgħu ifittxu l-verità u jitkellmu dejjem mingħajr biża'. Waqt din l-okkażjoni il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif il-Partit Nazzjonalista permezz tal-istamperija Indipendenza kien spalla mat-Times meta ġiet attakkata fil-Belt u inħarqet. Min-naħa tagħha l-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono spjegat li biex il-ġurnaliżmu jissalva mill-attakk fuq il-verità, kulħadd fis-soċjetà għandu jaħdem flimkien biex jipproteġiha. Il-qofol tal-avveniment intlaħaq panel discussion li kienet immoderata minn Mark Lawrence Zammit.